Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbarna hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza llum hija ġurnata ferjali. Ejjew qabel nieħdu sehem fil-quddiesa nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ tal-familjari Krijoli, Aġus u Vella. Inti tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom u lej ħniena. Inti rajt tajjeb li tara fin-naħġ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmut tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil xulxejn b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-tin ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Absalom sab ruħu wiċċ imwiċċ mal-qaddejja ta' David. Absalom kien rieqeb fuq il-bal u l-bal għadda minn taħt il-frijej tal-balluta kbira. Ras Absalom tħabblet mal-balluta u hu baqa' mdendel bejn sema wart filwaqt li l-bal li kien taħtu baqa' għaddej. Kien hemm raġel li raħ u mar jarraf b'dan lil ġawab. Qallu, ara, rajt il-Absalom imdendel mal-balluta. U ġawab qabad 3 fleġeġ f'idejh u mar waħħalhom f'qalb Absalom li kien għadu ħaj f'nofs il-balluta. U ġawab qal lill-Kusi, murrejt lis-sultan kull ma rajt. David kien bil-qiegħda bejn żewġ bibien. L-assis tala fuq is-saqaf tal-bib li kien hemm fuq is-sur u beda jħares. U malli dan remaħ raġel riesaq jiġri waħdu, l-assis beda jgħajjat u mar jarraf lis-sultan b'dan. U s-sultan qallu, jekk kienu waħdu, aħbar tajba għandu fuq fommu. Is-sultan qallu, mur fil-ġemb u boqgħod hemm. Dak mar fil-ġemb u qagħad hemm jistenna. U wara wasal il-Kusi u qal, aħbarijiet tajba hemm għal sidi is-sultan. Il-mulej illum għamel ħaq miegħek kontra dawk kollha li għamu kontrik. U s-sultan staqsa lill-Kusi, Absalom it-tifel jinsab tajjeb? Il-Kusi wieġeb, ħalli jiġrilhom bħal dak iż-żagħżugħ l-edewwa ta' sidi is-sultan u kull min iqum għalik biex jagħmillek id-deni. Imbagħad is-sultan qabditu roda, tala fil-kamra ta' fuq il-bib u hemm beda jibki u jgħajjat. Ibni Absalom, ibni Absalom, mhux li mitjiem minn flokok. Absalom ibni, u ħabbru lil Ġoab. Ara, is-sultan qiegħed jibki u jitniet minħabba Absalom. U r-rebħa ta' dakinhar inbidlet f'niket għall-eżerċtu kollu, għaliex dakinhar l-eżerċtu sama min jgħid, is-sultan u molli minħabba f'ibnu. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjaru ngħidu flimkien, għatini widem mulej u weġibni. Għatini widem mulej u weġibni, għaliex jiena msejken u f'qajjar. Ħares lil ħajti għax jien twajjeb, salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama, ngħidu flimkien. Int Alla tiegħi ħenna lija, Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jiena nerfa' ruħi, ngħidu flimkien. Għax int Sidi, twajjeb u taħfer, kollok tieba għal kull min isejjaħlek, għati widem mulej għat-talba tiegħi, isma' leħni,
Isma' il-leħen tal-ilfiq tiegħi ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Kristu rafa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-murej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wara li Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor, waqt li kienu dejn il-baħar, inġabret madwaru kotta kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: Bint iż-żejra waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira mixja warajh, kulħadd iros fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wies taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swila xejn, imma talli marret għall-għar. Meta semmet Ġesu, ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu il-mantar. Għax qalet: jekk immissim qar il-mantar tiegħu inkun infejqa. F'daqqa waħda tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa: min mess lill-mantar? Id-dixxipli tiegħu qalulu: qiegħed tara dawn in-nies kollha irossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex xara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala, resqet, inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu s-sewwa kollu. Qalilha: binti, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bisliem u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem, waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu: bintek mietet, għalfejn tħabbtu iżjed lill-imgħallem. Iżda Ġesu sama x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: tibżax, biss inti jemmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlif lil Pietru, lil Ġarbu u lil Ġwanni u Ġarbu. Waslu id-dar tal-kap tas-sinagoga u ra stolbju sħiħ u nies jibku u jixtru. Daħalu qalilhom: dan l-istolbju kollu u dan il-biki għalfejn? It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Imma hu keċċihom il-koll lil barra, ħammihom lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha qiegħda u qalilha: talita qum, jiġifieri tfajla qiegħed ngħidlek qum. Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu mibluwejn bil-għaġeb u hu wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ftit ilu iltqajt ma' omm li kienet inkwetata ħafna minħabba wlieda. Dawn wlieda ma baqgħux jitolbu, ma baqgħux imorru knisja, ma baqgħux jemmnu. U kienu qegħdin jagħtuha jagħmlu ħajjita diffiċli. U l-mara fehmet li x-xogħol tagħha huwa li titlob għalihom.
li tagħmel xi sagrifiċċju għalihom, xi sawma l-bżonnijiet tagħhom. Kienet issib il-faraġġ tagħha fit-talb. Il-qari tal-lum tal-liturġija tal-lum jippreżentanna żewġ żgħażagħ. Ara. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ktieb mit-tieni ktieb ta' Samuel tkompli ma' dik tal-bieraħ. Ara. Absalom waqqaf eżerċitu armata biex jikkombatti jiġġieled kontra missieru. Fir-realtà l-eżerċitu ta' Absalom kien akbar minn ta' missieru, minn ta' David. Kellu biex jirbaħ. Imma David imbagħad kellu nies tajbin. Kellu kmandanti esperti bħal Joab li kien jaf mhux biss l-arti tal-gwerra, imma kien jaf ukoll il-ġeografija. Kien jaf fejn hemm il-perikli. Kien jaf jgħaddi minn ġol foresti. L-episodju tal-ewwel lezzjoni jispiċċa billi Absalom imut. Jista' jkun li l-kittieb sagru irid jgħidilna li ir-rebħa ma tiddependix minn numri kemm ikollok soldati, imma tiddependi minn xi ħaġa oħra. Min xiex? Mit-talb u mill-fiduċja f'Alla. Il-kittieb sagru jgħidilna mhux in-numri li jrebħu l-gwerra, jista' jkollok numri kbar, imma mhux bil-fors ħaterbaħ. It-talb u l-fiduċja f'Alla. Niftakru meta Ġesu qal lill-Apostli itolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. It-tiġrib ħajjiġi fuq kulħadd. Jiġi fuqek, fuq kull bniedem. Jekk nippretendu li niġġieldu waħedna, nitilfu. Jekk niġġieldu bl-għajnuna t'Alla, nirbħu. Is-silta tal-Vanġelu. Tal-Vanġelu ta' San Mark illum għandna żewġ mirakli. Ġie dan il-kap tas-sinagoga Ġajru, inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu bint iż-żejra waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfieq u tgħix. Ara x'fiduċja kellu dan Ġajru f'Ġesu. Waslet fl-aħħar m'hemmx tagħmel. Ġesu jista' jfejqu. Imma anki għal dan iqumu d-diffikultajiet. U sejjer fit-triq ikun hemm mara li tmisslu il-mantal u tfieq. Anke din kellha 12 sena. Ilha 12 sena marida. 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm għalilna San Mark. Forsi għalhekk ukoll l-evanġelisti jaqduhom ma' xulxejn dawn iż-żewġ mirakli, forsi għaliex din batiet 12 sena bit-tnixxija tad-demm u t-tfajla kellha 12 sena. Jista' jkun li rabtuhom ma' xulxejn minħabba dan it-12 sena. U din mara b'mod maġiku forsi tmiss il-mantat ta' Ġesu u tfieq. Mod maġiku forsi, imma Ġesu jiġbora u jgħidilha l-fida tiegħek fejqitek, il-fida tiegħek fejqitek. Ir-rabta ma' Ġesu. Dik x'imkien sejjer Ġesu kif kien għadu jitkellem waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet. Għalfejn tħabbtu lill-imgħallem ma baqax tagħmel. Mietet it-tifla. Ħallih lil Ġesu. Huwa tard Ġesu. Ġesu kultant fil-Vanġelu narawh jasal tard. Ara hawnhekk wieħed minnu. L-istess ġara fl-episodju tal-Lażru. Miet u
Ġesu jasal tard. Kurjuża dil-biċċa. Ġesu mhux tal-meġek. Mhux titolbu u jaqlalek hekk dak il-ħin. Le bil-mod, tallem stenna. Alla jisma' t-talb tagħna, Alla jismana, imma mhux kif irridu u meta rridu aħna. Alla għandu iżmen tiegħu. Ġesu sama x'kienu qegħdin jgħidu qal il-kap tas-sinagoga tibżax. Int emmen. Ħaġa waħda biss għandek tagħmel, emmen. U ma ħalla lil ħadd imur joħlef lil Pietru u l-Ġak u l-Ġwanni dawn id-dixxipli magħżulin. Waslu id-data l-kap tas-sinagoga u ras torbju sħiħ u nies jibku u jixtru. Nies jibku jgħajtu jixtru. Daħalu dan l-istolju kollu għalfejn. It-tfajla mhix mejta imma rieqda. Dan Ġesu kif qal li kienet rieqda? Ara mhix mejta imma rieqda. Il-kelma ċimiterju ġejja mill-Grieg koimeterion. Kelma li tixbaħ hija dormitorju. Ara ċ-ċimiterju huwa dormitorju nies fejn jorqdu biex iqumu. Dak huwa ċ-ċimiterju, ara Ġesu. It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda. Fiċ-ċimiterju huwa dormitorju fejn in-nies jorqdu biex iqumu. Għabdu jiddieħku biegħ. Imma u keċċhom il-barra għalinna, imbagħad qabada minn ida talita qum jiġifieri tfajla qiegħed ngħidlek qum. U minnu fih tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu mibluwejn bil-għaġeb. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex huma wkoll jagħtu widen ta' Ġesu li jqajjimhom u jfejjaqhom. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku tfal biż-żgħażagħ tagħna inresquhom lejn Ġesu li huwa l-ħajja u l-futur tal-bniedem. Jeżjes, Alla li jara xemm moħbi fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, jaf x'għandna bżonn. Irresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna aħna u intennu mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej inti trid li l-Knisja tidher quddiemek dejjem aktar sabiħa u bla ebda tikmixa jew teba. Mexxija u qawwija hija iddur lura lejk niedma u sobiena nitolbu. Mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej il-biċċa kbira tan-nies iridu jgħixu fi sliem. Qiegħed fuq fomm mis-setanin tal-art, kliem ta' għaqda. U għati lil kulħadd għal plesta li taħfer u tħobb nitolbu. Mulej għati dera ġdida lill-art. Mulej ħafna inġustizzji qegħdin jaslu lill-bnedmejn li inti fdejt permezz ta' qlub ġenerużi għejn lill-foqra u lil dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Mulej inti tingħata lilna fil-ġisem u d-dem tiegħek. Għamel li l-laqgħa tagħna miegħek fiċ-ċelebrazzjoni ewkaristika iġġeddidna fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna l-din l-Ewkaristija, għatina li nkunu messaġġiera ta' ħmiena u tal-imħabba tiegħek nitolbu. Ismana, nitolbu għal membri mejtin tal-familji Griolo, Vella u Aġos biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu.
Nitolbuk għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, anke jekk aħna ma nafux min huma, għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħu fil-ġisem li tolbu. Ismana, nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, nitolbuk għal dawk li huma mbegħdin mill-prattika reliġjuża għal dawk li tilfu l-fidi biex il-grazzja tiegħek tmisshom u tressaqhom lejk nitolbu. Ismana, nitolbuk ukoll għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbuk għal familji kollha tagħna, nitolbuk għal pajjiżna u għad-dinja kollha, b'mod speċjali nitolbuk għal paċi fid-dinja, nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk mulej tibgħatilna xita fejjieda f'waqta ħalli jartna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha, nitolbu. U Alla li ssib il-glorja tiegħek fil-ħajja tal-bniedem, iġbidna lejk bibnek Ġesu Kristu siedna li mitwi l-xox talina u issa huwa msebbaħ għal dejjem ta' dejjem. Amen. tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xogħol tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem, il-qana mulej jumnu bniedmu quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofru. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fuq l-altar tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek qiegħdna l-offerti tagħna. Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek trid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejja kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk, il-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċ. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs għall-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Grioli, Aġus u Vella li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebq tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif qed minnek il-Missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tħejlek din. Ta' mill-ġisem u d-demm danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Jew nidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu waħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu. Mulej inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għamel nitolbuk li bdil-għajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet lill-Madonna li talbitna hija stess minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.